Il-qorti kkundannat 6 snin ħabs il-Decon Feng, Ċiniż ta' 63 sena residenti f'San Pawl il-Baħar, wara li nstab ħati li 11-il sen ilu traffika 3 nisa Ċiniżi u sfruttom fil-prostituzzjoni bl-iskuża ta' servizz ta' massaġġi. Feng instab ħati wkoll li mexxa burdell u uża postijiet għal prostituzzjoni, iżda nħeles mill-akkuża li jgħix mill-profitti tagħhom peress li n-nisa qalu li setgħu jżommu l-flus li jaqilgħu. Il-każ imur lura għal Lulju tal-2014 meta l-Pulizija rrejdjat kwienet tal-massaġġi f'Santa Venera u raħal ġdid. Fosthom wieħed li kien ta' Feng, in-nisa qalu li nġibu Malta biex jagħmlu massaġġi erotiċi u li Feng għeddidhom li jekk jirrifjutaw ma jgħinhomx isibu xogħol ieħor. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Kevin Azzopardi qalet li traffikar uman hu reat serju u li n-nisa spiċċaw skjavi tax-xogħol. Minn barra sentenza ta' ħabs Feng ġie ordnat iħallas ma' 8,000 euro fi spejjeż waqt li ġew irtirati l-liċenzji ta' ħwienet tal-messaġġi. Ingliż li kienet jiffaċċja l-akkuża li weġġa gravi persuna oħra waqt ġdieda li seħħet f'Lulju li għadda fil-pixxina tal-lukanda DBC Bank fil-Mellieħa ġie liberat mill-qorti. Dan wara li nstab li l-persuna l-oħra involuta li tilef ħajtu ftit wara miet b'emorroġija interna li ma kienx marbuta mal-każ. Jirriżulta li l-Ingliż li jiem Joseph Stacey ta' 29 sena kienet jistrieħ mal-familja tiegħu waqt btala meta nqabad f'argument ma' grupp ta' Maltin li kienu qed juru mġiba aggressiva u kienu diġà mwissija mill-istaff tal-lukanda. Parti mill-ġlieda kienet ġiet irrekordjata u l-filmat inxteret fuq il-medja soċjali. Skont xhieda fil-qorti Rodrik Xortino kien laqat lit-tifla ta' sentejn ta' Stacey li min-naħa tiegħu irritalja u ta' daqqa ta' pon lura lil Malti li spiċċa fl-art u sussegwentament imut. Iżda mill-awtopsja kien ħareġ li Xortino kellu pressjoni għolja u livell għoli tal-alkoħol fid-dem bl-emorroġija interna tkun purament patoġenika. Il-qorti osservat li Stacey prova biss jiddefendu lilu nnifsu lil familtu li ġie attakkat minn grupp ta' Maltin fosthom Xortino u għalhekk ikkonkludiet li l-Ingliż u familtu kienu l-veri vittmi fl-inċident u mhux bil-kontra.